Barax ta' kummenti lil Ministru Aron Farrugia wara li skuża ruħu talli irreaġixxa b'mod xejn moderat għall-artiklu fuq sit satiriku online. Is-sit bis-serjetà.com li hu magħruf għal battuti li jgħaddi fil-konfront tal-politiċi ta' pajjiżna tela post fejn jidher il-Ministru Farrugia bil-qiegħda quddiem laptop daqs li kieku qed jistaqsi kif ineħħi il-kummenti ta' ommu. Jidher li l-Ministru rreaġixxa għal dan il-post fis-saħna tal-mument u attakka lis-sit u sansitra semma direttament lil minu wara s-sit fejn sejjaħlu bismu u qallu biex isib xogħol ta' vera, a proper job. Il-kittib wara dan is-sit wieġeb lil Aron Farrugia fejn qallu li f'10 snin li kien ilu jikteb fuq diversi personalitajiet, inkluż politiċi miż-żewġ partiti l-kbar, ħadd qatt ma ħass li kellu jsemmih bismu, forsi għax jifilħu għal kritika aktar minnek, qallu l-kittib. Fl-istorja daħal ukoll iċ-ċermen tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb Mark Camilleri li hu wkoll ex-delegat tal-Partit Laburista u li ddefenda lil kittib ta' bis-serjetà meta qal lill-Ministru li dan jikteb ħafna affarijiet u dejjem aħjar milli jippoża ritratti. Intant wara numru kbir ta' batti bekki l-ħamis filgħodu l-Ministru għamel apoloġija li ma niżlitx tajjeb ma' ħafna b'numru ta' kummenti jikkritikaw il-mod pwerili li rreaġixxa bih il-Ministru. F'kumment partikolari xi ħadd qal li kieku kien impjegat ma' kumpanija serja, il-Ministru kien jispiċċa mkeċċi, mhux biss għal-lingwaġġ xejn xieraq li juża, iżda għax kixef l-identità tal-persuna wara s-sit satiriku, xi ħaġa li titqies bħala attakk mill-Gvern fuq il-medja ħilsa. Temm jgħid dan il-kumment.